Ewropeja. Illum 21 ta' Settembru Malta tfakkar it-58 anniversarju mill-kisba tal-indipendenza. Nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħutijaj narfu ħtijietna biex nitejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa u nitolbu għal pajjiżna dan il-jum li fejn fakru l-indipendenza. Nistqarla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bila ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem.
nitolbu. U Alla li tqassam kollox biħsieb tal-aġeb. Nitolbu li tiba tiegħek għal-art twelidna biex ikollna mexxejja bil-għaqal u ċittadini ta' ħajja ta' ġieħ li wettqu kollox fl-għaqda tal-qlub u bil-ġustizzja. Ħangawdu dejjem ir-risq it-tajjeb bis-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' bin Sirak. Ibni, kun ġwejjed fix-xogħol li tagħmel u tkun maħbub iktar minn wieħed mill-qoħ min-nies. Akbar mint iktar għandek iċċekker ruħek u ssib grazzja quddiem il-mulej. Ħafna huma l-imkabrin u l-imsebħin, imma l-mulej jikxef lill-umli il-misteri tiegħu. Għax kbira hi s-seta tal-mulej, imma hu imsebbaħ minn nies umli. M'hemmx duwa għall-bniedem kollu kburija, għax din ħaxixa ħażina beruqa imxenxla fija. Min għandu l-erf jifhem il-proverbji u l-għaref ħerqan li jkollu min jisimgħu. Il-kelma tal-mulej. O Alla, int ħejjejt dar għal-fqajjar. Il-ġusti jitennew quddiem Alla, jifirħu u jaqbżu bil-ferħ. Għannu lill-Alla, faħru ismu, taxqu fil-mulej, aqbżu bil-ferħ quddiemu. Ngħidu flimkien. Int ħejjejt dar għal-fqajjar. Missier lil-tiema u difensur tar-romol. Ekku Alla fl-amara mqazza tiegħu. Alla jagħti d-dar lil dawk li huma weħidhom u lil ħabsin bir-risq joħroġhom. Ngħidu flimkien. Xita bil-kotra intibat, o Alla, fuq l-art wirt tiegħek. U meta kienet bilaċ inti ħjejta. Il-poplu tiegħek għammar fija, fit-tjubitek, o Alla, għal-fqajjar ħejjejta. Ngħidu flimkien. Qari mill-ittra lill-Lut. Ħuti, intom ma rsaqtux lejn in-nar materjali u jħeġġeġ tas-Sinaj, lejn dak is-swied u dlam u rriefnu, lejn dak id-daqq ta' tromba u ħoss ta' kliem li dawk li kienu jisimgħuh talbu bil-ħerqa biex ma jkellimhomx aktar. Imma intom ersaqtu lejn il-muntanja ta' Sion u lejn il-belt ta' Alla il-ħaj li hi Ġerusalem tas-sema. Ersaqtu lejn eluf ta' anġli f'ġema ferrieħa, lejn il-ġema ta' ulied ewlenin li simhom u miktub fis-sema, lejn Alla l-imħallef ta' kulħadd, lejn l-erwieħ ta' nies tajba u perfetti, lejn Ġesu, il-medjatur ta' patt ġdid. Il-kelma tal-mulej.
Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi jgħid il-mulej u talmu minni għax jien ta' qalb ħelwa u umli. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Darba kien is-sibt, Ġesu daħal għand wieħed mill-kapijiet tal-Fariżej biex jiekol għandu. Huma qagħdu għajnejhom fih. Billi ra għajnejh kif il-mistednin bdew jażru l-postijiet ta' quddiem fil-mejda, qalilhom din il-parabola. Meta wieħed jistiednek għal xi festa ta' tieġ, tmurx toqgħod fil-post ta' quddiem li ma jkunx hemm xi mistieden aqwa minnek u dak li jkun stieden lilek u lilu jiġi fuqek jgħidlek għati il-post lil dan u int imbagħad brexa ta' mistħija fuqek ikollok tieħu l-post tal-aħħar. Al kontrarju, meta tkun mistieden mur inxteħed fil-post tal-aħħar biex meta jiġi dak li stiednek jgħidlek ħabib itla' f'post aktar il-fuq. U dan ikun ta' ġieħa għalik quddiem dawk kollha li jkunu fil-mejda miegħek. Għax kull min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar. Imbagħad qal ukoll lil dak li kien stiednu, meta tagħti ikla jew pranzu tistidenx lil ħbiebek jew lil ħutek jew lil qrabatek u anqas ġirien onja għax għandhom nejn imbagħad jistiednu lilek huma u hekk iroddulek il-pjaċir li tkun għamiltilhom. Għal kuntrarju, meta tagħmel ikla stieden il-foqra, il-magħtubin, it-sopop u l-omja u ħini int għax dawn m'għandhomx minn fejn iroddulek pjaċir bi pjaċir. Imma jroddulek Alla meta l-ġusti iqumu għall-ħajja. Il-kelma tal-mulej. Eccellenza, Aziz President tar-Repubblika Sinjura Vella, Aziz Aġent Prim Ministru, rappreżentant tal-Kamra tad-Deputati, il-Deputy Speaker, il-Prim Imħallef il-Kap tal-Oppożizzjoni, Ministri, personalitajiet distinti, dear members of the Diplomatic Corps, thank you so much for being with us today as we celebrate Independence Day. Fjum l-indipendenza 2022 din is-sena, permettu li naqsam magħkom 3 ħsibijiet ispirati mill-kelma ta' Alla li qrajna llum mill-kapitlu 14 tal-Vanġelu ta' San Luqa. Fl-Evanġelju Ġesu jirrikmanda lil mistednin biex ma jfittxux l-aħjar postijiet mal-mejda, imma ifittxu il-post umli. Imbagħad minn stedinhom ikunu li jieħu ħsieb ir-rikonoxximent soċjali u l-eżaltazzjoni tagħhom. Din l-istedina mhijiex biss stedina għall-etikett formali u essenzjali ta' korrettezza u korteżija, imma wkoll talima biex f'kull ma nagħmlu, mod speċjali dak li hu servizz pubbliku, nevitaw il-marda u l-kankru ta' l-arriviżmu. Jiġifieri li neqdew bil-politika biex naslu l-ewwel u jkollna rikonoxximent u nistanew. Nixtieq insellem hawnhekk lil ġenerazzjonijiet kbar ta' Maltin u Għawċin li fil-politika taw servizz diżinteressat għal ġid komuni. Jiġifieri taw servizz mingħajr ma pretendew xejn lura.
Jalla jkompli konna politiċi bħal dawn għaliex l-indipendenza li aħna kwistajna fl-1964 irridu nħadmuha b'sens kbir ta' responsabilità, b'sens qawwi tal-istat u tal-ħakma ta' dritt, tal-korrettezza, tal-integrità, tal-onestà u fuq kollox tal-irġulija. Fil-politika, wieħed malar jitgħallem l-umiltà għaliex kontinwament huwa msejjaħ iwieġeb għal kif iħaddem ir-responsabiltajiet tiegħu u jitgħallem ukoll jissottometti ruħu mhux biss għall-iskrutinju tal-poplu imma kultant ukoll għall-kritika ħarxa. Dan kollu mingħajr ma trid jagħmlek umli. L-umiltà hija attaġġjament ta' min fis-servizz tiegħu lill-poplu għandu realiżmu kbir u fl-istess ħin huwa kapaċi jagħmel kritika vera tiegħu innifsu, autokritika, mingħajr ħabi u mingħajr sens ta' inferjorità. Jalla aħna l-koll narfu li meta nikkritikaw lil xulxin la għandna nieqdew bi kliem aħrax u lanqas b'modi li jweġġgħu id-dinjità tal-avversarji tagħna. Il-koll nifhmu li l-kritika distruttiva ma tkissirx biss lill-individwi imma ta' issir velenu fit-tessut soċjali. Kemm tkun ħaġa sabiħa li fid-dialogu demokratiku tagħna ma jkunx hemm bi spirtu ta' patriottiżmu veru, imma jkun hemm ukoll is-sens ta' diċenza, ta' mħabba, ta' karità. Dialogu onest, sinċir u lejali. It-tieni spunt li nieħu mill-kelma ta' Ġesu li smajna llum hija l-ħtieġa lin-nazzjon tagħna li llum qed jiċċelebra t-twelid tiegħu bħala stat sovran. Ikun dejjem ibbażat fuq il-prinċipju ta' solidarjetà. Ġesu fl-Evanġelju ifaħħal lil min juri l-imħabba u l-ospitalità mingħajr ma jippretendi xejn lura. Aħna nirringrazzjaw lill-Alla li fis-soċjetà tagħna għandna spazju, riżorsi u rieda politika biex inħaddmu mezzi ta' għajnuna għal min hu l-iżjed fil-bżonn. Dak li wara t-tieni gwerra dinjija beda jissejja bħala il-welfare state hija xi ħaġa ta' min jiżina u japprezza. Kif jgħallem il-Papa Franġisku ma nistgħux inħallu l-ekonomija tieħu post il-politika. Il-politika għandha d-dover li mhux biss tħaddem l-ekonomija għal ġid komuni, imma wkoll tikkoreġi l-liġijiet tas-suq li ħafna drabi jafu jħallu barra u lura lil min m'għandux mezzi jew inkella minħabba sitwazzjoni ta' żvantaġġ fiżiku, personali, emottiv jew soċjali ma jistax ikun parti mit-tellieqa tas-suq. Din is-solidarjetà mhux biss għandha titħaddem fostna u bejnietna, imma anke maħutna li fil-Mediterran iħabtu fuq il-bieb tal-qalb tagħna. Aħna nistgħu ngħidu li ma nistgħux inġorru pis li huwa ħafna ikbar mir-riżorsi tagħna, imma dan ma jiġġustifikax li nwebsu qalbna għal kulajta ta' għajnuna. Nixtieq insellem lill-Forzi Armati ta' Malta għax naf li fl-isports tagħha u fir-responsabilità internazzjonali ta' pajjiż fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ li tħaddan il-Mediterran ċentrali tkun preżenza li fil-momenti ta' emerġenza tagħti risposta effikaċi, serena u qawwija. Jalla tkun sinjal
ta' umanità biex il-kol kemm aħna bħala bnedmin u bħala soċjetà tassew ċivili inkunu mezz ta' għajnuna għal kull min jinsab tassew fil-bżonn. Nixtieq ukoll infaħħar u nirringrazzja lill-Istat ta' kull ma jagħmel biex ikun ta' sapport għal tant inizjattivi ta' filantropija u ta' impenn soċjali organizzati minn tant taqdiet mhux governattivi. Dawn l-inizjattivi esprimu is-sentiment ta' impenn soċjali u ta' solidarjetà diżinteressata li l-mulej jifaħħar fl-Evanġelju tal-lum. L-aħħar ħsieb tiegħi illum huwa appell biex is-sens ta' servizz u s-sens ta' solidarjetà napplikawhom kontinwament il-kol kemm aħna bħala membri tas-soċjetà Maltija għall-ambjent li b'xi mod huwa protagonist silenzjuż fil-ħajja tagħna. L-ambjent naturali huwa patrimonju li aħna rċivejna bħala don tal-ħolqien u motililna b'responsabilità kbira. Dan il-patrimonju huwa wkoll arkitettoniku, artistiku u anke tal-pajsaġġ. Din isbuħija li tagħmel il-gżejjer tagħna ambjent straordinarjament imprezzabbli. Irridu nieħdu ħsiebha b'impenn komuni u solidali. Irridu nibdew billi ninsew l-interessi personali ta' kull wieħed u kull waħda minna biex nifhmu li dawn l-interessi personali ikunu verament imħarsa meta nieħdu ħsieb lil xulxin. Fil-waqt li inizjattivi biex jiżdied il-ġid fil-pajjiż huma importanti, huwa vitali li nkomplu nħarsu l-wirt kulturali, arkitettoniku u naturali tagħna. Għandna dmir li nagħmlu dan għal ġenerazzjonijiet futuri. Imma wkoll inkunu bla viżjoni jekk ma nirrealizzawx li l-ħarsien tal-wirt tagħna huwa l-akbar kontribut li nistgħu nagħmlu u nagħtu biex inħarsu il-ġid tagħna stess. F'jum l-indipendenza ta' din is-sena ma nistax ma nikkonkludix din l-omelija mingħajr ma nsellem it-tifkira ta' Reġina Elisabetta II li fl-1964 bħallum iffirmat il-Letters Patent li taw l-indipendenza lil-gżiretna u li l-poplu tagħna kienu jisħaq fuqha u li kien jistħoqlu. Nitolbu biex din id-dinja tkun imbierka u monija mexxejja li jagħtu xhieda sabiħa ta' qadi, ta' fedeltà, ta' sens tal-istat u ta' lealtà. Miġburin flimkien f'xirka waħda ta' mħabba, nitolbu lill-Alla biex jagħtina l-għajnuna kollha li neħtieġu ħalli l-koll flimkien naħdmu għal ġid ta' pajjiżna u tal-poplu kollu tagħna. Hija taqdi l-missjoni tagħha li turina triq tal-verità u l-ġustizzja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħares lil din l-art ħelwa l-om li taħtna jisimha. Seddaq il-għaqda fost daw kollha li jagħmlu fiha u għatina li ngħixu fis-sliem.
nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati l-erfu d-den lil dawk li għandhom it-mexxija ta' pajjiżna biex ifittxu l-ġid ta' kulħadd b'rispett lejn il-valur tal-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kun dejjem magħna biex kull ma naħsbu, ngħidu u nagħmlu nagħtu xhieda konkreta tal-fidi tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek illum. Għatina dak kollu li hu taġid għalina. L-aktar dak li m'għandniex ħila nitolbuk. Bi Kristu Sidna. Tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tjiba tiegħek mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu b'dawn is-sagramenti tas-sema dak li nistqarru b'fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien inrodulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li nbattunna bħala Salvaturi feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu. U mwielet minn Marja Verġni temm ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex joħonna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u mal-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu.
Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qassam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ għall-kalċi reġa' il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li rqadu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-qaddisin kollha, mod speċjali l-Evanġelista San Mattew, li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu u ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna d-nubietna palma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, nħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
talla danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infeja. Te Deum laudamus.
Nitolbu. Mulej inti tmana b'dan is-sagrament imqaddes. Bit-tieba tiegħek atina dejjem il-għajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.
flimkien ngħidu Qudiesa li fakret 58 sena minn meta Malta saret indipendenti. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli ħidmieta fis-soċjetà huwa mistieden donazzjoni online jew inkella permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisjadutenti/donazzjonijiet. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.